Manna nippermettu lil ħadd jabbuża mill-akkoljenza tagħna. Dan sostnih il-Ministru għall-Internu Sigurtà Glenn Bedingfield hekk kif ġie ppubblikat avviż legali li se jsaħħaħ il-miżuri favur l-ordni, is-sigurtà jew l-interess pubbliku. Permezz ta' dan l-avviż legali ġdid persuni li ma jgħixux Malta u jaħlu multa fuq il-post minn 200 euro il fuq se jiġu riferuti lill-uffiċjal prinċipali tal-immigrazzjoni wara li jiġu kkunsidrati iċ-ċirkostanza l-każ individwali jiġi determinat jekk il-preżenza l-persuna konċernata hix kontrarja għall-ordni, is-sigurtà jew l-interess pubbliku. Jekk ikun il-każ allura issa jista' jiġi rtirat il-permess biex din tibqa' fostna u jiġi ordnat it-tneħħija tagħha anke tkun għadha ma ntemmitx il-btala tal-persuna. Il-maġġoranza tat-turisti li jżuru pajjiżna huma nies ta' rispett u li nieħdu gost bihom. Iżda għandna uħud illi jiġu jaqgħu u jqumu bir-rispett lejn pajjiżna u lejn ir-residenti. U dan għalina mhux aċċettabbli u għalhekk ħadna dan il-pass illi tippermettilna l-liġi għaliex aħna nemmnu fil-bilanċ, fis-serjetà u fil-ġustizzja man-nies. Il-Ministru Bedingfield żied jgħid li din il-miżura tkompli ssaħħaħ l-impenn tal-Gvern favur l-ordni pubblika u s-sigurtà filwaqt li żżomm bilanċ bejn l-ospitalità li tiddistingwi lil Malta u ħtieġa li min jabbuża minnha jinżamm responsabbli għal emilu. L-avviż legali jipprovdi wkoll garanziji proċedurali fejn kull persuna affettwata minn tali deċiżjoni ikollha dritt tappella quddiem it-tribunal kompetenti fi żmien ġurnata tax-xogħol minn notifika tad-deċiżjoni. Id-deċiżjoni intlaqet mod tajjeb minnu fih anke mill-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti l-MHRA li qalet li dan hu messaġġ ċar u f'waqtu li filwaqt li Malta tibqa' tilqa' viżitaturi minn madwar id-dinja imġiba mhux aċċettabbli m'għandix tiġi tollerata. Stqarrija tal-MHRA ikkwotat li President tagħha Tony Zara jisħaq li jappoġġjaw bisħieħ id-determinazzjoni tal-Gvern biex jipproteġi ir-reputazzjoni ta' pajjiżna u jiżgura li t-turiżmu ikompli jiżviluppa b'mod sostenibbli u responsabbli. L-MHRA temmet tgħid li s-suċċess turistiku ta' Malta imbena fuq il-valuri tal-ospitalità, is-sigurtà u rispett reċiproku. Għaldaqstant tenniet li se tkompli taħdem mill-qrib mal-Gvern u l-partijiet kollha involuti biex tippromovi turiżmu responsabbli, ittejjeb il-kwalità ta' destinazzjoni u tiżgura li Malta tibqa' destinazzjoni sigura u rispettata kemm għall-viżitaturi kif ukoll għar-residenti.